Fl-aħħar sentejn pajjiżna ħad daqqa ta' ħarta fejn jidħol it-turiżmu. Iżda fortunatament matul l-aħħar jiem dan is-settur reġa' beda jieħu spinta l quddiem, speċjalment waqt il-vaganzi tal-Eid. Fil-fatt, il-President tal-MHRA Tony Zara staqar ma' Red News li meta taqabbel żmien lejl ta' qabel il-pandemija u l-istess żmien din is-sena, il-lukandi u r-ristoranti kellhom okkupanza ta' madwar 75%. Fi kliem sempliċi laħqu 3/4 tal-volum li kien ikollhom 3 snin ilu. U issa, l-MHRA qed bassar li s-sajf li ġej se jkun wieħed pjuttost tajjeb. Għana qed nibbassru li jkun 75% tal-li konna fl-aqwa sena li kienet 2019. Madankollu hemm il-biża' li l-gwerra ta' bejn ir-Russja u l-Ukrajna tkompli teskala, b'riżultat li t-turiżmu jerġa' jkun affettwat. Biex teħdu l-isfel trid jiġri xi ħaġa li bħalissa ma nafux biha, ġifieri jista' jkun li l-gwerra kollha xi twist or turn li teffettwa il-nies li jittraveljaw. Minn dawk il-persuni li għadu flukandi f'pajjiżna fi żmien lejt, 85% minnhom kienu barranin. Dan fil-waqt li Għawdex ma gawdix daqshekk minn din iż-żieda kaġun tar-riħ qawwi li jagħmel matul tmiem il-ġimgħa. U allura kellek daqqa anke għas-suq domestiku b'Maltin jażlu li ma jaqsmux lejn Għawdex.